L-għodwa tajba, il-kulħadd, bħalma forsi ġa tafu aħna l-Patrijiet Franġiskani bħalma nagħmlu ta' kull sena, niġu fostkom hawnhekk f'dan is-santwarju sabiex flimkien niftakru ftit fil-missjoni li aħna l-Patrijiet Franġiskani għandna fl-Art Imqazza. Bħalma tafu wkoll is-sitwazzjoni bħalissa xejn pjaċevoli, is-sitwazzjoni prekarja ħafna li din jgħixu l-Patrijiet tagħna hemmhekk fl-Art Imqazza kif ukoll il-poplu kollu, speċjalment il-familji insara. Għalhekk aħna din is-sena din nagħmlulkom appell bħalma ma nagħmlu kull sena, tafu li l-bżonnijiet forsi issa huma iżjed, għalhekk nitolbukom li tkunu ġenerużi. Il-ġbir kollu li sar fil-qudies tal-bira fil-għaxija u dak kollu tal-lum se jmur propju bħala għajnuna li l-Patrijiet tagħna jieħdu ħsieb hemmhekk l-iskejjel f'Betlem u f'Ġerusalem kif ukoll jgħinu lill-familji insara, l-ftit familji insara li jgħixu hemmhekk. Nitolbukom biex bħal dejjem bħalma dejjem kontu tkunu ġenerużi, forsi issa aktar minn qatt qabel, iżda wkoll ġenerużi fit-talb għax it-talb għandu qawwa speċjali. Nitolbu għal paċi fl-Art Imqazza, nitolbu l-Sitna Marija sabiex tinterċedi għad-dinja kollha, sabiex fid-dinja tirrenja il-paċi, paċi bejn il-popli, paċi bejn in-nazzjonijiet. Ejjew nieħdu ħuti eżiż din il-ħaġa bis-serjetà, speċjalment minn dan il-post qaddis. Għalhekk nirringrazzjawkom minn qalbna f'isem il-Patrijiet ukoll li jgħixu fl-Art Imqazza u kif ġedtilkom niftakru fihom fit-talb tagħna. Kumplament tal-ġurnata tajba l kulħadd. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Hekk bdejna dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa fejn permezz tal-kant, x'il-kant mhux qiegħed hemm biex jimla jew biex nagħmlu l-Quddisa sabiħ, imma il-kant u għalhekk importanti anke li nkantaw huwa diġà minnu nnifsu talba lil Alla. U hekk bdejna din il-laqgħa tagħna mal-mulej billi l-Alla tlabnieh li jidawwa l-moħħna. Idawwa l-moħħna bil-kelma tiegħu, bil-preżenza tiegħu. Għax ħafna drabi jeżies il-moħħ imdallam jaħloq l-iżbalji, joħloq il-weġat. Kif qegħdin naraw, kif qalilna anke Father Clive, llum hawnhekk qegħdin niċċelebraw il-jum tal-Art Imqazza. Din il-gwerra inutli li nħolqot minn ħoħ mudlama imdalma li jaraw biss forsi il-flus, il-poter.
u mhux il-weġġat ta' ħafna bnedmin. Mhux ta' bxejn anke llum mad-dinja kollha qiegħed jiġi ċċelebrat il-ġurnata ta' dawk il-persuni li huma morda bil-kanser. Ejjew inħossuna aħna wkoll qrib tagħhom. Inresqu il-weġġat tagħhom, il-biżgħat tagħhom, it-talb tagħhom lil Mulej Alla u nitolbuh li jdawwal verament il-ħajja tagħna bil-kelma tiegħu biex hekk inħossuh qrib tagħna. Fil-waqt li narfu għalhekk in-nuqqasijiet tagħna, propju anke nuqqasijiet ta' meta aħna ħarisna biss lejna nfusna u ma ħsibniex u ma tajniex widen għal weġġat ta' ħutna. Jew għalhekk nitolbu maħfra għal ħtietna. Int li sirt bniedem bħalna biex issalvana Mulej ħniena. Int li taf tader in-natura dajfa tagħna Kristu ħniena. Int li tagħti l-ħajja ta' dejjem lil kull bniedem Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għolej ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek Mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Qed noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Roħ Franġisk Portelli. Nitolbu. Fit-tjubitek Mulej, ħares dejjem il-familja tiegħek u kun int l-għajnuna u l-qawwa tagħha għax hi m'għandix tama oħra ħlief il-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb ta' Ġob. Ġob tkellem u qal: ħajjet il-bniedem mhix forsi xogħol bil-fors fuq l-art u għomruk mhux bħal jiem il-ħaddiem mikri. Bħal marsier jixxenna qaddel u bħal mal-mikri jistenna l-ħlas, hekk xurfira kienu semi u lili dwejjaq missew lili. Jekk nimtet ngħid meta se nqum u meta nqum ngħid meta se jidlam u hekk nixba' noden sa ma jidlam. Eħfef minn mekkuk għaddew jiemi u bla tama intemmu. Ftakar li ħajti bufura riħ u għajnejja ma jerġgħux jaraw ir-risq. Il-kelma tal-Mulej, irroddu ħar lill-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien faħru l-Mulej li jfejjaq il-qlub maqsuma. Ngħidu flimkien faħru l-Mulej li jfejjaq il-qlub maqsuma. Faħru l-Mulej għax tajjeb li tani lill-Alla tagħna, għax ħelu xira it-tifħir tiegħu. Jibni l-Ġerusalem il-Mulej, jiġma l-imxerdin ta' Iżrael. Ngħidu flimkien faħru l-Mulej li jfejjaq il-qlub maqsuma. U jfejjaq il-qlub maqsuma u jorbot il-ġrieħi tagħhom u jgħod in-numru tal-kwiekeb. Kollha jsejħilhom bisimhom. Ngħidu flimkien faħru l-Mulej li jfejjaq il-qlub maqsuma. Kbir Sidna l-Mulej u ta' qawwa kbira, bla tar fid-den tiegħu, jerfa' l-imsejknin il-Mulej u jniżżel sal-art il-ħżiena. Ngħidu flimkien faħru l-Mulej li jfejjaq il-qlub maqsuma. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintejn. Ħuti, jekk jiena nxandar l-Evanġelju m'għandix biex niftaħar, jiena obbligat nagħmlu dan,
ħażin għalija jekk ma nxandarx l-Evanġelju. Jekk dan nagħmlu minn rajja ikolli dritt tal-ħlas, imma jekk nagħmlu għax obbligat dan ifisser li qiegħed nagħmel ix-xogħol li Alla fdali f'idejja. X'inhu mela l-ħlas tiegħi? Li meta nxandar l-Evanġelju nxandru b'xejn, bla ma nfittex id-dritt li jagħtini l-Evanġelju stess. Għaxat li ma jien marbut ma' ħadd, jiena għamilt li l-nifsi il-sir ta' kulħadd biex nirbaħ lil ħafna. Sir dajjef ma' d-dajfin biex nirbaħ id-dajfin. Sirt kollox ma' kulħadd biex insalva lil kulħadd. Nagħmel dan kollu minħabba l-Evanġelju biex ikolli sem minnu. Il-kelma tal-Mulej. Kristu rafa fuqu id-djufija tagħna u tabba bil-mart tagħna. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxiepli ħarġu mis-sinagoga u baqgħu sejrejn ma' Ġagbu u Ġwanni għand Xmun u Indri. Issa il-mara ta' Xmun kienet fis-sodda bid-deni u malajr għalulu bija. Resaq lejja, abada minida u qajjima u id-deni ħallija u bdiet is-servijhom. Fil-għaxija imbagħad finżul ix-xemx ħadulu qudiemu lil dawk kollha li kienu morda jew li kienu maħkuma mix-xitan u quddiem il-bieb inġabret il-belt bi ħġara u fejjaq ħafna morda minn kull xorta ta' mart u ħareġ għad kbir ta' xjaten li jew ma kienx iħallihom jitkellmu għax huma kienu jkunu jafu min kien. Il-għada fil-għodu kmieni qabel ma żernaq qam u ħareġ u mar f'post imwarrab u għatem jitlob. Xmun u sħabu l-oħrajn marru ifittxuh kif sabuh għalulu. Kulħadd jistaqsi għalejk u qalilhom ejjew immorru banda oħra fl-irħula tal-qrib ħalli nipriedka hemmhekk ukoll għax għalhekk ħriġt. U dar il-Galilea jippriedka fis-sinagogi tagħhom u joħroġ ix-xjaten. Il-kelma tal-Mulej. Kemm hu sabiħ il-Vanġelu tal-lum. Vanġelu jirrina min hu il-Mulej għalina. Li diġà aħna stqarrejna min hu, imma forsi qegħdin biss bil-kliem. X'irrispondejna fis-salm risponsorjali. Faħru il-Mulej li jfejjaq il-qlub maqsuma. Dan huwa l-Mulej. Huwa dak li jfejjaq il-qlub maqsuma. Kemm drabi forsi jinqodu attenti
Ippreżentajna ġbija tal-mulej bħala dak li kważi qiegħed bajnejh miftuħa biex kif niżbalja itektikieli. Ippreżentajnieh forsi xi drabi aktar bħala qisu imħallef aktar milli dak li jfejjaq il-qalb maqsuma. Interessanti imma mnejn tiġih din il-qawwa li jfejjaq. Il-mulej ma jġibiex għax sempliċement għax hu Alla, għax aħna ngħidu, imma dak Alla jista' kollox. Mnejn tiġih din il-qawwa? Araw il-Vanġelu kif jibda. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxiepli ħarġu mis-sinagoga u jibda jfejjaq wara li joħroġ mis-sinagoga. U s-sinagoga x'mar jagħmel u ħamijaw lid-dixxiepli. Marru jisimgħu il-kelma ta' Alla u jitolbu. U l-Vanġelu jispiċċa wkoll ma nafx intbaħtux li l-għada filgħodu wara li fejja il-mara ta' Pietru u fejja il-dawk in-nies li ġabulu, l-għada filgħodu ħareġ kmieni qabel ma żernaq u mar f'post imwarrab u qgħad hemm jitlob. Il-għaqda tagħna ma' Alla eżies tagħmel il-mirakli. Meta jien maqut ma' Alla, jien nista' nfejjaq il-ħafna. Mhux għax nagħmel il-mirakli bħala xi maġija, xi saħħar, xi seħħer. Imma meta int u jien u int maqudin ma' Alla, meta jiena u int nibda l-ġurnata tiegħi bit-talb u nagħlaqha wkoll bit-talb, matul il-ġurnata jien nista' nfejjaq il-ħafna. Għax ħafna drabi aħna noħolqu ħafna weġġat kif? Mill-kliem tagħna. Imma l-bniedem li huma maqut ma' Alla huwa ħafna inqas li jiżbalja. U għalhekk huwa ħafna iżjed inqas li jweġġa' lil ħaddieħor. Jalla il-mulej Ġesu jagħtina din il-qawwa li nibqgħu maqudin miegħu biex aħna nkunu nies li kapaċi nfejqu lil xulxin. Jiena ċert li kull wieħed waħda minna għadda minn dawn il-momenti tal-ħajja. Kemm drabi tħossok biex ngħidu hekk wiċċek mal-art, inkwetat, jew bil-problemi, jew qalbek maqtuwa, jew għaddej minn moment diffiċli fil-ħajja u ma tarafx biss ħlif dlam. Imbagħad issib persuna tgħidlek kelma ta' ġid u inti xtejt. Imnalla kienet dik il-persuna għax refetni, għax fetħit li għajnejja. U għalhekk l-ewwel hekk riflessjoni tiegħi fuq dan il-Vanġelu hija proprju dejn kemm hu importanti li jiena u int nagħtu sens lit-talb fil-ħajja tagħna. Meta konna żgħar kienu jgħallmuna li kif inqum mis-sodda, hekk għallmuni l-ġenituri tiegħi, l-ewwel ħaġa li nagħmel ir-rozza lejb. U lidna jagħmluh dan, aħna nagħmluh għadna rrodduh salib. Jew inqum u qisu ma ġara xejn. It-tieni punt li nixtieq naqsam hekk magħkom u li fuq irriflettejt huma dawn l-erba' verbi li naraw fl-ewwel paragrafu. Meta l-Evanġelista jgħidilna issa omm il-mara ta' Xmun kienet fis-sodda u malajr għalulu bija. Għalulu bija. Ma marx Ġesu fuqha, imma Ġesu jersaq lejja wara li jgħidulu bija. Kemm hi xi ħaġa sabiħa. Aħna
Illum kif qedtilkom mad-dinja kollha qed jiġi ċċelebrat anke il-jum ta' dawk il-persuni li huma morda bil-kanser. Kemm hi xi ħaġa sabiħa li aħna anke meta nisemgħu b'dawn l-affarijiet li jmessuhom kuljum bidejna aktar milli nparlaw u għax taf għax dak miskin ħaduh l-isptar, għax dak qiegħed hekk, għax dak miskin hekk. Imma int resqu lejn il-mulej. Itlob għalih, kellem il-mulej dwaru. Ħafna drabi aħna niġu hawnhekk xi ħaġa sabiħa, niġu hawnhekk f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, nitolbu l-għajnuna ġustament tal-Madonna. Imma jew ma nitolbuhiex u ma nersqux aħna biss Santa Marija. Ejjew inkunu aħna li hawnhekk indaħlu magħna l-anzjani tagħna li min jaf doloqgħu kemm jixtiequ jkunu hawn bħalma qegħdin aħna. Imma minħabba il-mart, minħabba iż-żmien ma jistgħux jagħmlu dan. Mela int illum x'intiltaqa' magħhom, forsi huma il-ġenituri tiegħek. Mur fuqhom u għejdilha ma, pa, jien illum ħadtek miegħi ta' Pinu. Tlabt għalik. Ejjew iżjed nitgħallmu inresqu lil xulxin għand il-mulej u qalulu bija. Taf forsi b'xi żgħażagħ li ilhom ma jersqu lejn il-Knisja għax qatgħu qalbhom għax qabdu triq żbaljata tikkundannahomx. Imma ejja hawnhekk u kellem il-mulej dwarhom u għejdlu lill-mulej bihom. Mhux għax Alla ma jafx bihom tafux. Imma xirrid li aħna nkunu konxi ta' dawn in-nies. Li jien insir nafhom u nitlob għalihom għax din hija l-ewwel u l-ikbar għajnuna li jien nista' nagħti. Imbagħad inħallu lil Ġesu jagħmel hu. Infatti, wara li qalulu bija, issa hawnhekk għandna 3 verbi sbieħ. U Ġesu resaq lejja. Ara ma taħsbux li l-mulej jensina jew iwarrabna. Alla jersaq dejjem lejn il-bniedem u resaq lejja. Imbagħad ikompli l-Vanġelu jgħidilna u qabada min ida. Hawnhekk dan il-verb huwa verb qawwi li marbut mal-verb ta' warajh, qabada min ida u qajjima, kważi hija l-istess azzjoni. Qabada min ida mhux qabada mill-pala ta' jdejk. X'in toħorġu mill-quddiesa nitlobkom innotaw ftit il-mużajk tal-ewwel misteru tal-glorja li għandna fuq it-suntier fejn hemm Kristu rxoxt qed jerfa' mill-qabar il-ladam u l-leva. U waraw kif qed jaqbadhom mhux minn idejhom imma mill-polz. Għax inti bniedem li jkun qed jereq biex żgur ma jeleqx u taqbdu fis-sod ma tiħodlux bidejh. Imma taqbdu mill-polz u t-tellu u tiġbdu għax hu ma jista' jagħmel xejn. Il-qawwa hija ġejja minn dak li jsalvak. Il-qawwa hija kollha ta' Alla. Alla jersaq lejna eżies biex jerfana. Biex jaqbadna mill-pala tal-lejt. Ftakru biss anke meta xi ħadd iħossu ħażin. Hawn fostna żgur hawn xi nersis jew tobba u ħafna minna l-kbar nafu. L-ewwel ħaġa li ngħidu x'ngħidu, mislu l-polz, ara għadu xi ħabbat. Il-mulej għaliex jaqbdek mill-polz ta' jdejk. Mhux sempliċement biex ma taħrablux, imma biex il-ħajja tiegħu tgħaddi għalik, tidħol fejk.
Infatti il-Vanġelu jgħidilna u għajjima propjament u ta' mill-ġdid il-ħajja. Mhix sempliċement għajjima bħal bniedem tifel li kien rieqed fis-sodda u int mortu qajjimtu ejja minn hemm. Imma il-verb hawnhekk u qajjima tfisser irxoxta ta' mill-ġdid il-ħajja. Jiena għalhekk niġi hawn il-Knisja, mhux biex inħallas lil Alla, jew biex jgħidu ara kemm hu tal-Knisja, ara kemm hu qaddejs, ara kemm jitlob, imma jien niġi hawnhekk ħdejn il-mulej għax naf li l-mulej huwa dak li lili jqawwini, dak li lili jagħtini ħajja ġdida. Dak li lili jaqbadni minn idejja u jagħtini il-ħajja tiegħu. Għax il-ħajja tiegħu biss hija eterna. Il-ħajja tiegħu biss timla lil qalbi bil-paċi u l-ferħ. Ejjew iżjed inkomplu dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa. Billi waqt li issa nofru il-ħobs u l-imbejt, aħna wkoll kull wieħed u waħda minnkom żgur li tafu b'xi persuna marida. U l-marida mhux il-mart fiżiku biss. Żgur li tafu b'xi persuni li għaddejjin minn xi mumenti ta' teħ il-qalb, mumenti ta' dalma. Ejjew naqdu dawn il-persuni. U dalgħodu nippreżentawhom lill-mulej. Ejjew naqdu l-persuni tal-art imqazza. Li dawn mhux hemm min qed jagħtihom il-ħajja, imma hemm min qiegħed jeqridilhom il-ħajja. Ejjew mhux biss ngħinuhom, huma importanti il-flus, l-offerta tagħna dalgħodu hija ħafna importanti. Imma hija ħafna importanti wkoll li mal-offerta tagħna ikun hemm l-offerta tat-talb tagħna għal ħutna l-insara, partikolarment li qegħdin nisofru din il-gwerra hekk kiefra fl-art imqazza. Jew inħossuna hekk komunità. U dak li jagħmlu id-dixxiepli ta' Ġesu, aħna li aħna wkoll dixxiepli tiegħu, aħna wkoll nagħmluh dalgħodu. Billi f'din il-quddiesa ngħidu lill-mulej, inresqu quddiem il-mulej dawk kollha ta' qalbhom maqsuma biex hu ifejjaqhom. Nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħala is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix smiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nisqar ma'mudija waħda għal maħfra tad-dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti eżies ejjew nitolbu lil Alla biex ikompli jdawwalna bil-misteru tal-ħajja tiegħu. U għalhekk ngħidu flimkien mulej urina il-ħniena tiegħek. Mulej urina il-ħniena tiegħek. Nitolbuk mulej għall-Knisja. Sabiex bħala l-qaddejja tal-umanità tkompli verament twassal il-kelma tiegħek fil-qalb ta' kull bniedem. Nitolbu.
Nitolbuk mulej għal-missjonarji Maltin u Għawċejn sabiex huma wkoll bħeġġa u bimħabba ixandru l-Evanġelju lill-popli. Nitolbu. Nitolbuk mulej għall-art imqazza. Għamel li s-setanin tal-art ma jkomplux u websu qalbhom iżda jiftħu l-qalb tagħhom u jisimgħu il-karba u d-batija ta' tant persuni ħalli jaħdmu tassew għal paċi dejjema. Nitolbu. Aħna wkoll mulej bħad-disċipli inresqulek il-morda tagħna, il-familjari tal-morda li magħhom jgħaddu momenti sħaħ ta' dbatija uqteħ il-qalb. Għati jidden meħtieġ li t-tobba, l-nurses, daw kollha li jaqdu l-marit biex hekk iħossu li inti il-qawwa u l-għajnuna tagħhom. Nitolbu. Nitolbukum lej għalina il-koll. Tħallina qatt nidħlu fid-dlam, aqbadna int minn idejna u oħroġna għad-dawl tal-paċi tiegħek. Nitolbu. Fskiet inresqu it-talbit tagħna u taħutna. U Alla, int fl-imħabba tiegħek ta' missier tersaq lejn id-batija tal-kull bniedem. Għaddu fil-misteru tal-għid ta' ibnek u għamel li aħna nitqawwew bl-imħabba tiegħek u ngħinu lil xulxin bl-imħabba u t-tama. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Mulejja tagħna, inti tajtna dan il-frott tal-art maħluq minnek, bħala għajnuna fin-noqqas tal-ħila tagħna. Għamel li minni jsir għalina l-sagrament tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Siedna. Il-mulej ma' nerfu qlubna il-fuq, nissuħħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa b'xira sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kull imkien indrodulek ħajja bi Kristu Siedna. U ħenna għalina fil-miżerji tagħna u għoġbu jitfirek mill-verġ miet fuq is-salib biex jaħlisna mill-mewt u l-sosta l-ħajja biex jagħtina l-ħajja bla-tmiem. Għalhekk ma nagħmlux il-qaddisin kollha, mat-tajja kollha tal-żewġ tas-sema, intendu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla għedha. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. U lej Alla
sfruttolati, via la gloria di Dio, Santa Flora di Scoria, di via di Dio, sempre lei, Santa Flora di a destra seguendo lei e te la intacolsia, ma ti sale che lo congiungano offerti il barca dello Spirito che ci si ruarina e gisem dentro si fino a Gesù Cristo. Le meta che insegnata mi sciurai giovati ai hops, rad del hair, asam, tali discepoli Dio, mal, hudo, oculo il col dan, ajdano a jismi dienata alico. Ecco col varalica al calce, reggerà del hair, tali discepoli Dio o al, hudo cui sorbo menul col. Ajdanu għajn kalċu ta' demmi, tal-patir ġdijt li jibħal dejjem. Id-dem li xirrita likom għal-bnedmi kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej. Nofru lek u lej il-ħob salvajja u l-kalċi ta' salvazzjoni u irroddu lek ħajr għan isoġbu til-ħana u qudiemek li jesnaqlu. Mitċokontana li talbu li l-Ispirtu Santu jaqanna f'ġisem bieħek li ilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-den ta' Kristu. Ftakar lej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku ma nisqof tagħna Anton, l-isfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bid-dama tal-qawmien. Ftakar fil-mejt kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġ Imqazza u mal-La Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp. L-Apostli u l-Qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaru u jinsebbu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għal missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Sant kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Sejri nejdu it-talba tas-salvazzjoni tagħna, it-talba li terfana lejn il-missier, it-talba li permezz tagħha nitolbu li hu jiġi u jsalta f'wostna. Ejjew ngħiduha mhux biss għalina għall-familji tagħna, imma nofruha din it-talba f'isem dak kollha li għaddejjin fid-dalma tal-ħajja, fid-dalma tal-mara. Fisem dawk kollha li jfossuhom infixka, medda, u għalhekk ilejna. Missierna li inti tiskowiet jitqaddis ismek, tiġi saltnata, ikun it-tribiet fis-sema ekk fl-ard. Obsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna t-tribietna, għal-maranfu mill-miluħa għati għalina, u la taħalliex xejn stefisna id-deri.
Eħrisna li tal-kuk murej kull-beni. Għatina fit-tiba u l-bina tijek, paċi fi żmien, biex jkunu jirsa dejjem ibnu, u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew il-tamaw u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Murej Ġesu Kristu, li jeddi l-apposti tijek inħallilkom is-smiem, natikom is-smiem tijek, la tħarix lejn klubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek. Għatija smiem u l-għalja li jien trid fija, jien li tgħix fis-salta għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-Rej kun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta'ala. Dan il-ħaruf ta'ala. Dan il-ħirek jibnu bieddek. En jibdaw li ma mistiedna għal-likla tal-ħaruf.
nitolbu. Mulej, inti qawwejtna bid-don tal-fidwa tagħna. Għamel nitolbuk li b'din l-għajnuna tas-salvazzjoni tagħna nissaħħu fil-fidi vera bi Kristu Siedna. Xtieq nagħmlilkom xi avviżi, l-ewwel qabel kollox infakkarkom li nhar is-Sibt li ġej hija l-festa għażiża tal-wasla l-miġja tal-Apostlu Missierna San Pawl. U għalhekk hija ġurnata importanti, hemm anke l-obbligu tal-qoddies. Ma nixtieqx li naraw dan għax obbligu, imma hija ġurnata tagħna li fija misserietna laqgħu il-fidi biex aħna flimkien magħhom nożżu dan il-jum u nġeddu il-fidi tagħna. U għalhekk il-quddies nhar is-Sibt festa ta' San Pawl Apostlu Missierna ikun hekk. Filgħodu fis-7:30, fit-8:30 u fil-11:15. Fil-10 se jkun hawn quddiesa imma ħadd tkun peress li hawn grupp kbir ta' Pellegrini Pollakki tkun bil-Pollakk. U għalhekk il-quddies bil-Malti jkun fis-7:30, 8:30 u fil-11:15 ta' filgħodu. Imbagħad is-santwarju jagħlaq f'nofsinhar, jerġa' jiftaħ fis-6:30 u jkollna quddiesa oħra fil-għaxija fis-6:30. Appell ieħor importanti jekk li nistgħu ngħinu u karità kbira. Minu f'saħħtu nhar it-tlieta imur jagħti id-demm. L-isptarijiet tagħna għandhom bżonn ħafna demm. Xi drabi bilkemm qegħdin ilaħqu mad-domanda li hemm. U għalhekk inħeġġiġkom min jista' nhar it-tlieta bejn is-sija u l-5 ta' wara nofsinhar imur jagħti id-demm fil-berġa tax-Xewkija. Inħeġġiġkom ukoll li s-santwarju għadu kemm ħareġ ktieb sabiħ, hardbound bi stampi kollha kbar anke tal-kulur, bi studji sbieħ li saru minn meta il-kwadru tal-Madonna ta' Pinu ġie rrestawrat. M'hemmx sempliċement kif sar ir-restawr, imma hemm ħafna tagħlim u dak li kixef il-kwadru. Ngħidilkom biss ħaġa waħda. Domanda li ħafna min-nies kienu jagħmlulna u għadhom jagħmlulna sal-lum, għaliex insejħula l-Madonna ta' Pino. Tafu li fil-kwadru hemm impittera ixbija ta' Pino Gawċi. Insejħula l-Madonna ta' Pino għax kien Pino Gawċi li ħallas biex tpitter dak il-kwadru ġie impitter anke fih li huwa l-aħħar, aħna konna naħsbuh apostlu, hija l-aħħar figura fuq in-naħħa tax-xellug. Hemm ħafna studju sabiħ anke ta' kif għandna naqraw it-tifsira tal-kwadru, xi jgħidilna l-kwadru. U għalhekk inħeġġiġkom biex dan il-ktieb takkwistawh. Tistgħu takkwistawh kemm mis-santwarju kif ukoll mill-ħwienet ewlenin tal-kotba minn Malta u Għawdex. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.